Inselmulkom natukom il-lejla tajba. Għal darbohra dinja xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex fejn inżommu l-appuntament ta' kull nhar ta' ħadd flaxija biex nwaslulkom il-lezzja divina fuq il-Vanġelu tal-liturġija ta' dan il-ħadd. Illum, għalkemm normalment kien imiss ir-raba' ħadd fi żmien ta' matul is-sena,
peress li jaħbad it-2 ta' frar, il-Knisja tiċċelebra f'din il-ġurnata il-festa tal-preżentazzjoni tal-mulej fit-Tempju. Monsinjur Anton Mizzi se jrimexxi din il-lezzjoni divina illi se nagħtu bidu għalija bil-kant ta' l-introjtu Dawwal Moħħi. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. U għalla li jint kollok ħajja u qawwa li timla kollox bil-preżenza tiegħek. Intrit li jibnek il-waħdin li sar bniedem bħalna, imwieled taħt il-liġi bħala tarbija, jidħol illum fit-tempju mqaddes tiegħu biex jiġi ikkonsagrat lilek int li jint kollok dusija. Għamel li aħna wkoll nkunu ppreżentati lilek bi ħsibijiet aktar safja. Iftaħ għajnejn qalbna ħalli naraw aħjar lil ibnek, naraw kollox permezz tiegħu kif jaraw u għenna naraw lil ħutna l-bnedmin bl-għajnejn tal-grazzja. Imlina bl-ispirtu tiegħek bħalma mlejt lil xmunu lill-Anna biex narfu l-preżenza tiegħek kull fejn inkunu u kull fejn immorru. U anke meta nħossu li inti l-bot minna, qajjimna fil-profond ta' ruħna u qalbna biex insibuk u narfu li int magħna. Hemmhekk narawk u nitkellmu miegħek u tkompli nitolbuk tqawwina f'kull ġurnata ta' ħajjitna bi Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Luqa. Meta ilhom iż-żmien għat-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lil-mulej. Bħalma hu miktub fil-liġi tal-mulej, kull tifel li jitwieled l-ewwel wieħed ikun ikkonsagrat lil-mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju parga miem jew żewġ bċieċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun. Dan kien raġel ġust u tajjeb li kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael u l-Ispirtu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara lil Kristu l-mulej. Ġie mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri jġibu t-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u ħadu fuq dirajh, birek l-Alla u qal: Issa osit
tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi sliem skont kentek, għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt għall popli kollha, dawl biex idawwa lill-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lil Marija ommu: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal u jmeruh, u intu koll min-naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek, ħalli jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna, bint Fanuel, mit-tribu ta' Ażer. Din kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad baqgħet armla. Sakemm kellha 84 sena ma kienitx titwarrab mit-tempju, lejl u nhar taqdi fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet tfaħħar l-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jimtela bil-erf, u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej.
Meta naqraw il-Vanġelu ta' San Luqa, speċjalment l-ewwel żewġ kapitli li aħna ngħidulhom tal-infanzja, niltaqgħu ma' ħafna karatteristiċi importanti u il-mod kif jirrakkonta Luqa ma nsibhomx fil-Vanġeli l-oħra, Mark, Mattew u Ġwanni, hekk li fuq livell letterarju kapaċi juża parallelizmu u kontrasti fir-rakkonti. Hemm parallelizmu bejn iż-żewġ titfal Ġwanni il-Battista u Ġesu, hekk fit-tħabbira tat-twelid, it-twelid, iċ-ċirkunċiżjoni, loti tal-isem, imma dwar l-ewwel dehra ta' Ġesu fit-Tempju m'għandniex parallel u allura nilbħu enfasi fuq il-missjoni ta' Ġesu. Dawn ir-rakkonti dejjem tal-infanzja nsibu paralleli u kontrasti bejn personaġġi f'koppji, il-miżżewġin Zakkarija u Eliżabetta, Ġuseppi u Marija, Xmun u Anna li ma kellhom ebda arranġament ta' żwieġ, kif ukoll paralleli u kontrasti bejn dawn il-karattri msemmija, xi drabi bejn karattri maskili u oħra femminili, u fil-mixja tar-rakkonti Luqa għandu dejjem pjan viżjoni teoloġika karatteristika tiegħu. Hawn Luqa mhux biss jurina l-oriġini u l-identità ta' Ġesu, imma jagħti l-kuntest fih dan soċjetà lodija ta' din il-familja, jiġifieri il-familja ta' Ġuseppi, Marija u Ġesu bħala fost il-fqar. U għalhekk meta naqraw dawn il-ġrajiet nilmħu fid-deskrizzjoni narrattiva ta' Luqa dwar l-infanzja ta' Ġesu li titlaq mill-istat marġinali fih dan il-komunità tiegħu. Fl-istess waqt l-istorja tkompli permezz ta' dikjarazzjonijiet, innijiet u stennija għolja imlisna mill-karattri li bihom jagħtu xhieda profetika jew interpretazzjoni interna jew esterna tal-ġrajiet li jiżvolġu il-mixja tal-istorja fil-kuntest tal-ħelsien u tas-salvazzjoni tal-poplu tal-Alla. Nibdew nagħtu tifsira dwar din il-ġrajja li qrajna fil-Vanġelu. Wara li għalqilhom iż-żmien tal-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħaduh Ġerusalemm biex jippreżentaw lil mulej. It-twelid ta' Ġesu kien ifisser għall ġenituri tiegħu li huma jirrispondu għat tradizzjonijiet ta' missiriethom li jfakru li Ġesu twieled fil-kuntest tal-patt imwaqqaf bejn Alla u l-poplu ta' Iżrael. Dawn it-tradizzjonijiet jittwettqu f'Ġerusalemm fejn hemm it-Tempju, il-post fejn jagħmar Alla, u għalhekk jagħmel kuntest adattat biex fih tiżvolġi l-istorja tal-fidwa. Wara li għalqilhom iż-żmien, litteralment wara li għalqilhom ifisser timla jew timtela b'mod estern, jew il-bniedem internament li jimtela bil-biża' jew bi-Spiritu Qaddis, u f'sens figurattiv iseħħ jew titwettaq bħal profezija, jew għażmien li jgħaddi jew jiġi fit-tmiemu, kif naqraw Luqa 1:23, għalaqlu żmien tas-servizz, inkella Eliżabetta għalqilha żmien li teħles, hawnhekk għalqilha żmien għall-purifikazzjoni. Luqa juri li żmien għall-purifikazzjoni kien wasal fit-tmiemu. Iżda il-verb hawnhekk għandu tifsira aktar minn sempliċi tmiem partikolari ta' żmien, u fil-kuntest tar-rakkonti tat-tfulija qed jindika l-wasla ta' żmien messjaniku. Wara li għalqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom, propjament tirreferi tagħhom għal Marija u Ġuseppi, anke jekk fil-liġi ta' Mosè qatt ma jsemmi purifikazzjoni ta' raġel. Għal din il-problema xi testi minflok għandhom tagħha għal Marija, jew anke tiegħu biex jifhmu li l-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju bħala forma ta' purifikazzjoni. Oriġene jirreferi tagħhom għal Marija u Ġesu, imma Ġesu kellu jiġi biss ippreżentat jew ikkonsagrat lil mulej. Ħaduh Ġerusalemm, għandna dan il-verb ħaduh letteralment titla minn post aktar baxx għal wieħed iktar għoli. Ħaduh hawnhekk huwa użat bħala terminu tekniku biex titla Ġerusalemm. Li tivvjaġġa lejn Ġerusalemm jinvolvi vjaġġ il fuq. Teoloġikament Ġerusalemm il fuq
fejn hemm it-tempju ta' Alla u ismu preżenti. Min kull fejn tiġi sew minn fuq, sew minn naħa t'isfel, intiela għal post ta' Alla. Ħadoħ tirriferi għal ġenituri li qed jieħdu l-tarbija Ġesu. Anke fil-vers 27 ta' dan it-test fejn jgħid il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu. L-isem ta' Ġerusalem għandu żewġ ortografiji fit-Testament il-ġdid. Jerusalem il-forma ebrajka, Hierozulima fil-forma Griega. Hawnhekk fil-vers 22 għandna l-forma Griega, imbagħad 3 versi wara għandna il-forma ebrajka. Għal Luqa l-użu imħallat taż-żewġ ismijiet minkejja li iħallathom. Ġerusalem hija tema importanti, simbolu ta' barkiet, wedjiet u twettieq, mhux biss fl-istruttura ġenerali tal-Vanġelu kollu, mill-Galilea għal Ġerusalem, imma wkoll fir-rakkonti ta' tfulija ta' Ġesu. Il-vjaġġ ta' Ġesu tarbija minn Nażaret għal Betlem għal Ġerusalem, il-post tal-preżentazzjoni u tal-konsagrazzjoni. It-twelid ta' tarbija maskili kien jimplika it-twettieq ta' 3 riti jew tradizzjonijiet. Elu 8 jiem mit-twelid tiegħu kienet issir iċ-ċirkonċiżjoni. Għal Iżrael din iċ-ċerimonja kellha tifsira reliġjuża. Bija t-tifel jiġi issiġillat bħala membru tal-poplu magħżul tal-Alla. Dakinhar it-tarbija kienet tingħata l-isem bħalma kien fil-każ ta' Ġwanni u Ġesu. Iż-żewġ riti l-oħra tal-purifikazzjoni tal-om it-tarbija u l-fidwa tal-imwielet l-ewwel, jiġifieri l-konsagrazzjoni u l-preżentazzjoni tiegħu, hawnhekk fl-isfond għandna żewġ drawiet możajċi li Luqa qisu jgħaqqad flimkien meta jitkellem minn purifikazzjoni tagħhom. Il-Lud fi żmien Ġesu kienu josservaw bosta osservanzi ritwali li kienu jimmarkaw okkażjonijiet sinifikanti fil-ħajja ta' kuljum. Permezz ta' dawn l-osservanzi kienu jfakru fir-rabta tagħhom ma' Alla u jqawwuhom biex iqazzu l-ħajja tagħhom ta' kuljum. Fil-vers 23 jgħid kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi ikkonsagrat. Propjament it-test jgħid hekk, kull tifel li jiftaħ il-ġuf ikun jissejjaħ qaddis lil mulej. Espressjoni li tfisser l-ewwel wieħed li jitwieled. Mela fil-preżentazzjoni għandna il-konsagrazzjoni u il-fidwa tal-ewwel imwieled li tfisser il-liben hu qaddis għal Alla. Il-konsagrazzjoni tal-ewwel iben maskili insibuha fl-Eżodu kapitlu 13 fejn Alla ordna lil Mosew qal: ikkonsagrali l-frott kollu tal-bikri lil kull min jitwieled l-ewwel mill-ġuf minn fost ulied Iżrael fin-nies u fil-bejjem għaxu tiegħi. Ninnotaw li l-kwotazzjoni ta' Luqa mill-Eżodu 13 hi pjuttost libera, anzi jżid il-kelma qaddis ħagjon li għandha eku tagħha fil-kliem tal-Anġlu lil Marija ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Luqa jrid jagħmel enfasi fuq il-preżenza ta' Ġesu fit-tempju mill-bidu tal-ħajja tiegħu. F'din id-deskrizzjoni Luqa għandu qudiemu il-profeta Malakija kapitlu 3. Araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji triq qudiemu u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu l-ewwel qari tal-lum. Difatti Luqa kapitlu 16 jgħid huwa jreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom u fil-Benediktus jippreżenta lil Battista bħala messaġġier. Il-messaġġier li jsemmi Malakija u iktar il-qudiem fl-istess kapitlu vers 23 jgħid li hu Elija. Dan Elija l-messaġġier iħejji triq lil Jahweh u l-Lud kienu fehmu din il-profezija f'sens litterali, imma Ġesu jara din il-profezija isseħħ fi Ġwanni l-Battista. Allura jiġi li l-qaddis li huwa ppreżentat fit-tempju u mistenni mixmun muħat ħlief il-mulej. Ikompli il-ktib tal-Eżodu. Int warrab għal mulej kull ma jitwieled l-ewwel wieħed minn mara. Il-frieħ tal-ewwel irġiel ikun tal-mulej. L-ewwel ferħ ta' kull ħmar tifdih b'ħaruf. Intifdi kull ewwel iben minn uliedek. Il-fidwa tikkommemora il-ħelsien tal-poplu ta' Iżrael mill-aħħar flagell jew kastik, il-mewt tal-ewwel iben fl-Eġittu. Għalhekk kull ewwel iben
tal-bnedmin u annimali kellhom jinfdew. Xahar wara t-twelid tal-ewwel wild ta' mara mingħajr ebda tnikkir ulterjuri li joffri ulied Iżrael lil-mulej kemm tal-bnedmin kemm tal-bejjem jinfeda bil-ħlas ta' 5 xwiekel tal-fidda lil xi ħadd mill-familja tal-qassisin ta' Aaron u uliedu kif naqraw fil-Ktieb tan-Numri kapitlu 3. Luqa fil-Vanġelu ma jsemmix dan ir-regolament iżda minflok jintroduċi il-preżentazzjoni ta' Ġesu. Imma ma nsibux regolamentazzjoni fl-Antik Testament li t-tarbija għandha tinġab fit-tempju biex tkun ippreżentata. Din l-aċċentwazzjoni tal-preżentazzjoni tal-ikkonsagrat għandha però importanza kbira għal Luqa. Żgur li f'moħħu għandu qudiemu l-eku tal-istorja tal-preżentazzjoni ta' Samwel li nsibu fl-ewwel ktieb ta' Samwel. U issa jien se nagħtih lill-mulej li jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. Jiġifieri Anna om Samwel tikkonsagrah lill-mulej għas-servizz tat-tempju. Insibu diversi paralleli bejn il-preżentazzjoni ta' Samwel u ta' Ġesu. Vers 24. U biex joffru b'sagrifiċċju parga mim jew żewġ bċiċen kif jingħatu ukoll fil-liġi tal-mulej. Hawn il-liġi qed tirreferi għaċ-ċerimonja tal-purifikazzjoni wara t-twelid. Il-liġi tal-purifikazzjoni nsibuha fil-Levitiku kap 12 u Luqa jalludi għalija fil-vers 29 jirreferi għar-rit tal-purifikazzjoni u f'dan il-vers 24 jikkwota l-liġi dwara il-liġi fil-Levitiku 12 tgħid meta mara titqal u tiled tifel tibqa' mnitsa għal 7 ijiem u fit-8 jum tinħaten it-tarbija u l-om iddum 33 jum oħra biex tissaffa minn demma u ma tmixxejn li huma imqaddes ma tidħolx fis-santwarju sakemm ma jgħaddix iż-żmien tat-tisfija tagħha. Ikompli. U meta jgħaddi żmien it-tisfija tagħha għal tifel jew tifla iġġib ħaruf ta' dik is-sena għas-sagrifiċċju tal-ħroq u beċċun ta' ħamima jew gamima għas-sagrifiċċju ta' purifikazzjoni u tagħtihom lill-qassis quddiem il-bieb tat-tinda tal-laqa. U jekk hi ma tlaħħaqx biex tagħti ħaruf, tieħu żewġ gamimiet jew żewġ bċiċen tal-ħamim. Mela l-liġi tiddetermina t-tul ta' żmien li fih l-om tkun imnitsa wara t-twelid u tiddistingwi bejn twelid ta' tifel li jagħmel l-om imnitsa għal 40 jum u twelid ta' tifla li tagħmel l-om imnitsa għal 80 jum. Hi kienet tista' ddur f'dara u tieħu ħsieb ħidmitha, imma minħabba t-tniġġis legali ma setgħetx tmixxejn dak li hu sagru, jew tmur fit-tempju jew tieħu sehem fil-kult reliġjuż qabel ma jgħaddi ż-żmien tat-tisfija tagħha u tkun għaddiet minn ċerimonja ritwali apposta ta' purifikazzjoni. Meta jgħaddi żmien tat-tisfija kemm jekk tarbija tifel kemm jekk tifla tmur fit-tempju u tagħmel żewġ offerti jew sagrifiċċji. Wieħed kien sagrifiċċju tal-ħroq kif infisser f'Levitiku kap 1 li jirrappreżenta don lill-Alla fejn il-vittma kienet tinħaraq b'qima u adorazzjoni qed jikkomunika ma' Alla permezz ta' xi ħaġa pussess tiegħi li tkun ta' Alla. Dan is-sagrifiċċju kien isir permezz ta' annimal li jiswa u mhux wieħed għajjel li se jmut. Kien hemm 3 tipi ta' annimali bħala sagrifiċċju tal-ħroq: oġol, naċ jew mos, jew gamim u ħamim. Issa fil-każ tat-tisfija kemm mitlub għas-sagrifiċċju ħaruf ta' dik is-sena li seta' jiġi sostitwit b'gamima jew beċċun ta' ħamiema jekk ma tkunx tista' tlaħħaq. Is-sagrifiċċju ieħor kien sagrifiċċju ta' purifikazzjoni minn xi ħtija infisser f'Levitiku kap 4 biex ipatti għal ħtija li wieħed għamel bla mariet. Issa f'din iċ-ċerimonja tat-tisfija kemm mitlub għas-sagrifiċċju beċċun ta' ħamiema jew gamima. Il-fatt li l-offerta li għamlu Ġuseppi u Marija għal dawn iż-żewġ sagrifiċċji kienet ta' parga mim jew żewġ bċiċen, teknikament kienet offerta tal-fqar li juri li din il-familja kienet fqira. Dan juri li Ġesu twieled ġo dar ordinarja li tgħaddi biss bil-ħtiġijiet ta' kuljum, fejn il-membri tal-familja huma konxi mid-diffikultajiet tal-ħajja sewa għall-għajxien jew għas-sigurtà. Ġesu beda ħajtu fil-faqar ġo Betlem,
imrobbi f'Nażaret bħala bin masrudaxxa, bot biċ-ċentru tal-poteru lana, iżda ħajtu kien imdawwar bil-foqra li tagħhom sar difensur matul il-ministeru tiegħu. Marija u Giuseppi huma deskritti hawnhekk bħala lud devoti li osservaw il-liġi ta' Mosè bir-reqqa. Din il-perikopa kollha hi miktuba taħt l-impatt tal-liġi ta' Mosè, kif ukoll taħt dik tal-liġi ta' Alla illi jiem semmija f'dan il-Vanġelu li qrajna 5 darbiet skont il-liġi ta' Mosè kif hemm miktub fil-liġi tal-Mulej jew sempliċement kif trid il-liġi. B'dan il-mod huma deskritti l-ġenituri ta' Ġwanni l-Battista, Zakkarija u Eliżabetta bħala nies ġusti quddiem Alla u Xmuni raġel ġustu tajjeb u Anna. Luqa jagħmel enfasi fuq il-fedeltà lejn il-liġi u anke s-salvazzjoni ta' Alla tgħaddi mill-ubbidjenza tal-liġi. Niġu issa l-episodju ta' Xmuni il-profeta. Vers 25. Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun raġel ġustu tajjeb li kien jistenna l-farax ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-Mulej. Min kien Xmuni? Luqa ma jagħtix tarif storiku dwaru. Xmun, l-isem Xmun ifisser Alla sema, kif diġà nfisser minn Lija, waħda minn nisa ta' Ġakob, om Simon il-patriarka it-tieni wild tagħha. Xmun u deskritt bħala ludi li jħares il-liġi, raġel ġustu tajjeb. Bħal ifakkarna fil-qassis xwejjaħ Eli li kien qassis tas-santwarju fl-istorja ta' Anna u bina iċkejken Samuel. Luqa jagħmel enfasi fuq il-kwalitajiet partikolari ta' Xmun li hu ġust u jibża minn Alla, tajjeb devot. Li hu ġust bl-Ebrajk sadiq, dikajjos, bniedem li konformi mal-liġijiet ta' Alla u tal-bnedmin u jgħix skont dak li jitolbu. Xmunu deskritt simili għal ġenituri tal-Battista bl-istess aġġettiv. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-Mulej. B'enfasi fuq l-aspett reliġjuż, jiġifieri ma jmurx kontra s-sovranità ta' Alla u jżomm il-liġijiet tiegħu. L-istess aġġettiv jingħatu wkoll għal Giuseppi, raġel ġust, bl-istess tifsira, anke jekk forsi b'enfasi fuq l-aspett legali wkoll. Jgħid ukoll li kien tajjeb, ewla bes bil-Griek dal-aġġettiv fit-testament insibuh biss fl-Atti tal-Apostli fluqa. Irid juri l-attenzjoni lejn id-dmirijiet reliġjużi, twajjeb, sewwa, hekk Ħananija kif naqraw fl-Atti tal-Apostli 22 aktar tard meqjus raġel sewwa skont il-liġi. Xmun għadda ħajtu jistenna l-farax ta' Iżrael bħala ludi tajjeb kien jistenna bil-fidi u s-safar bis-sabar it-twettiq tat-tama ta' Iżrael, jiġifieri l-konsolazzjoni, paraklesis, li tikkonsisti fl-azzjoni ta' Alla li jsalva. Parallela għal din l-istennija fluqa narawha f'Giuseppi minn Arimateja deskritt bħala raġel tajjeb u ġust, jistenna s-saltna tal-Alla. Ukoll dawk li kollha li kienet titkellem magħhom Anna li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Mela Xmun imbagħad Anna jirrappreżentaw it-tamiet u l-istennija ta' dawk illu twajba u devoti li kienu jħarsu f'dawk iż-żminijiet lejn ir-restawrazzjoni tas-saltna ta' Alla f'Iżrael. Għalhekk it-twelid ta' Ġesu iġib dawn it-tamiet għat-twettiq tagħhom. Semmejna il-kelma paraklesis illi tfisser inkoraġġiment, eżortazzjoni, kelma ta' twissija u wkoll appell jew talba u fl-aħħar nett faraġ u konsolazzjoni. Din l-aħħar tifsira dan il-faraġ f'sens eskatoloġiku jirreferi għas salvazzjoni messjanika, jiġifieri Alla li jsalva. Fi żminijiet aktar tard xi drabi l-Lut kienu jsejħu lill-Messija bħala Menahem, jiġifieri konsolatur bħala titlu messjaniku. Xmun kien jistenna dan il-faraġ ta' Iżrael għandu l-isfond f'diversi testi fil-profezija ta' Eżajija, b'allużjoni għal ktieb tal-faraġ tad-Deutero Eżajija, biex insemmu għalmenu vers wieħed Eżajija kapitlu 40
farġu poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. U jkompli jgħidu li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. Hawnhekk l-Ispirtu Santu għandna in-nom u l-aġġettiv li huma separati mill-verb, in-nom u l-aġġettiv mingħajr l-artiklu. Luqa jħobb juża din il-forma fir-rakkonti tal-infanzja u fl-Atti tal-Apostli li huwa l-istess kitba ta' Luqa juża l-artiklu jew mingħajru f'din il-frażi li mħalta, jiġifieri daqqa bl-artiklu, daqqa mhux bl-artiklu. Din it-taħlita tal-espressjoni ma jidhirx li għandha xi differenza teoloġika u għalhekk m'għandix tiġi tradotta sempliċi Spiritu Qaddis bħal li jkun xmun kellu biss influss qaddis fuqu. Kemm Luqa u Mattew fi żmien li fih kienu qegħdin jiktbu bil-ħsieb kienu jafu bil-ħsieb Kristjan dwar l-Ispirtu Santu. Ninnotaw li fil-vers 26 li jmiss il-frażi hi bl-artiklu. U allura l-ewwel waħda fir-rakkont tal-infanzja li tirreferi għall-Ispirtu Santu. U għalhekk din il-frażi li qrajna fil-vers 25 tirreferi wkoll għall-Ispirtu Santu. Mela xmun kellu l-Ispirtu Santu jistrieħ fuqu. Dan id-don tal-Ispirtu Santu mela bilanċ għall-imminenza tat-twettieq li kien imexxi il-ħajja ta' xmun u ta' dawk li kienu jisimgħuh. Ninnotaw li l-Ispirtu Santu hawnhekk jissemma 3 darbiet f'dawn it-3 versi 25, 26 u 27. L-insistenza fuq l-Ispirtu Santu hi karatteristika tal-opra ta' Luqa. Vers 26. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Kif diġà semmejna l-frażi bil-Grek l-Ispirtu Santu qiegħda bl-artiklu tirreferi għall-Ispirtu Santu li nebħu. Nebħu li kien se jara il-Messija, il-midluk tal-mulej qabel mewtu. Dan il-verb nebħu li ifisser b'riferenza għal Alla li jagħti rivelazzjoni jew twissija li jinvolvi oraklu divin. Hekk il-maġi kienu mwissijin fil-ħolm. Giuseppi imwissi fil-ħolm. Hawnhekk Luqa juri li xmun kemm marraf mill-Ispirtu Santu. Bħal ħafna oħrajn fil-kapitlu tal-infanzja, xmun jirċievi l-Ispirtu tal-profezija. Bit-nebbieħ mill-istess Spiritu kien assikurat li kien se jara il-Messija tal-mulej qabel mewtu, jiġifieri il-midluk, Kristos per eċċellenza, ikkonsagrat, destinat għal missjoni ta' salvazzjoni għal poplu ta' Alla. Vers 27. Mar mela fit-tempju mqanqal mill-Ispirtu jew imnebbaħ mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlu dak li kienet trid il-liġi u għalaqgħu fuq dirajh birek l-Alla u qal. Mela l-istess Spiritu nebbaħ lil xmun biex imur fit-tempju. Il-frażi imqanqal mill-Ispirtu għandna biss prepożizzjoni fi illi tindika il-kawża u l-Ispirtu bl-artiklu tfisser taħt l-impuls tal-Ispirtu inkella ispirat mill-Ispirtu jew fl-Ispirtu. Luqa jippreżenta l-laqgħa ta' xmun mat-tarbija bħala waħda imħejja minn Alla. Ninnotaw li Luqa l-ewwel għamel enfasi fuq il-liġi fl-ewwel 3 versi li qrajna. Issa f'dawn it-3 versi jagħmel enfasi fuq l-Ispirtu. Il-mexxejja tal-Lut fi żmien Ġesu kienu jagħmlu ħafna enfasi fuq il-liġi b'mod li joqtlu l-Ispirtu. Ikompli, mar mela fit-tempju. L-Ispirtu jieħu lil xmuni fit-tempju fejn jiltaqa' ma' Giuseppi, Marija u Ġesu tarbija. Luqa jindika il-post tat-tempju bil-kelma Griega hieron, hemm kelma oħra naos differenti, it-tnejn jużawhom, imma hawnhekk juża hieron aktar qabel fir-rakkont ta' Zakkarija illi kien qiegħed fit-tempju jgħid naos li tindika is-santwarju fejn jidħlu biss il-qassisin iwettqu is-servizz liturġiku. Zakkarija kien qiegħed ġewwa t-tempju jaħraq l-inċens. Ukoll il-purtira tat-tempju li tinfet il-qaddis tal-qaddisin mill-post qaddis. F'sens figurattiv,
fejn Ġesu jitkellem mit-tempju ta' ġismu. Hieron hawnhekk tfisser tempju, santwarju, tista' tirreferi għal tempju pagan, pereżempju t-tempju ta' Artemis f'Efesu, tirreferi wkoll għat-tempju ta' Ġerusalemm li tinkludi ir-reċint kollu tat-tempju bil-bini u l-btieħi. Din il-kelma nsibu referenzi għal kmandant tat-tempju, għal post fejn jaħdmu l-qassisin, il-portiku tat-tempju, ukoll il-bitħa tal-ġentili fejn il-bejja u s-sarrafa tal-flus kellhom post, jew il-bitħa tan-nisa minn barra il-btieħi tal-irġiel u tal-qassisin. L-għażla ta' din il-kelma hieron hemm l-enfasi għal fatt li dan ir-reċint qaddis, jiġifieri art magħluqa bil-ħitan u xena tal-azzjoni. Għalkemm Xmum ma kienx qassis, kemmu imbagħad Anna qishom bħalli kieku jinkarnaw il-qofol tal-kult tat-tempju li jikkonsisti bis-servizz lejn Alla. Mela aktarx li Xmun iltaqa' magħhom fil-bitħa tal-ġentili jew tan-nisa, għalkemm fl-ikonografija, jiġifieri fil-pittura, din il-laqa huwa mpinġi bħalli kieku qassis fis-santwarju. Xmun imnebbaħ mill-Ispirtu kien rivelat lilu li din it-tarbija Ġesu li kien qed jiġi ppreżentat f'dak il-waqt kien ta' bilħaq il-Messija mistenni. Xmun laqgħu fuq dirajh, jiġifieri bħal meta inti tirċievi xi ħaġa, ħaddan it-tarbija bidejh magħluqa. Imbagħad birek lil Alla u qal. Il-kelma birek bil-Grieg eulogeo ifisser titkellem tajjeb dwar xi ħadd. Tfaħħar, tbierek, tollib tifħir lil Alla. Ifisser kif ifisser hawnhekk u anke fl-istorja ta' Zakkarija wara t-twelid tal-Battista. U mbagħad fl-aħħar tal-Vanġelu Luqa juża wkoll din il-kelma għall-Apostli u għadu fit-tempju ibirku lil Alla. Nosservaw li fuq ix-xena issa għandna flimkien il-liġi, l-ispirtu profetiku u il-kult tat-tempju biex juru l-kobor ta' Ġesu li kien se jiġi muri u rivelat fil-kliem ta' Xmun li jiġbor fih l-ewwel oraklu, versi 29-32 tal-Vanġelu. U dan hu t-tielet kantiku li jagħtina Luqa wara il-Magnificat u il-Benedictus. Innu li bil-Latin huwa magħruf bħala Nunc Dimittis u lilu jintuża sa mill-5 seklu fil-liturġija Kristjana. F'dan l-ewwel oraklu, wara li stenna b'ħafna sabar għal dan il-jum u issa qed jara b'għajnejh il-Messija, Xmun ifaħħar l-Alla bi kliem tradizzjonali, sliem, salvazzjoni u dawl. U dan il-vokabularju tal-innu huwa ispirat mid-Deutero Iżajja, ġifieri mit-tieni Iżajja, mill-kapitlu 40 il-qudiem. Ħalli issa nfissru dan l-innu, ġifieri dan l-ewwel oraklu, vers 29. Issa osit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi sliem skont kelmtek. Osit tista' tħalli l-qaddej tiegħek sit. Il-kelma Griega hija despota li tfisser sit ta' bastiment tal-ilsira, imma wkoll għal Alla spiss fil-kittiba Griegi u fis-70 jiġifieri fil-verżjoni Griega tal-Antik Testament li titraduċi Adon u anke nsibuha fit-Testament il-Ġdid u wkoll għal Kristu. Hawnhekk tirreferi għal Alla bħala sit la darba hemm kwistjoni għaddej jew il-sir. Imbagħad jgħid tħalli l-għaddej bil-Grieg doulos li tfisser kemm għaddej u anke il-sir, għalkemm huma distinti anke fl-użu bibliku. F'kontrast ma' sit, ma' bniedem ħieles, ma' ħu nisrani kif naqra fl-ittra lil Filemon. Fl-Orjent kienet tintuża għall-uffiċjali tas-sultan ukoll fir-relazzjoni tal-bnedmin ma' Alla, allura għaddej ta' Alla, għall-Apostli, għan-nies li jibżgħu minn Alla b'mod ġenerali, ukoll f'sens figurattiv għar-relazzjoni ta' bniedem ma' Kristu. Hawnhekk Xmun u għaddej fir-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Tista' tħalli u jmur. Hawnhekk li tħalli ifisser teħles użata fil-manumissjoni tal-priġunieri bħal meta titlaq priġunier mill-ħabs. Taħfer, aħfru ssibu maħfra.
taħfirlu dejnu. Tibat jew tħalli jitlaq bħal meta wieħed jitlaq il-martu. Imbagħad ukoll tibat lin-nies jew il-folla. Hawnhekk tidħol it-tifsira ta' dan il-vers. Il-verb u fl-indikattiv u mhux fl-imperattiv. Bl-Ingliż kieku jgħidu let thy servant depart. Il-verb aktar huwa interpretat f'sens ta' użu modali, dak li aħna bl-Ingliż ngħidu may jew might. Allura jesprimi opinjoni jew attitudni dwar azzjoni jew fatt possibilità. Allura issa osit tista' tħalli lil qaddej tiegħek imur. Il-verb tħalli hawn għandu sens ta' eufemizmu għal tmut kif naqraw fil-ktieb tan-Numri għal Aaron u l-ġemgħa kollha rat li miet Aaron. Mela xmun għaraf li bit-twettiq tal-weda fil-vers 26 il-mewt issa hi fil-qrib. Vers 30 għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek. It-tema tas-salvazzjoni għandha riżonanza teoloġika qawwija. Għandna kelma soter, il-nom soter li jfisser salvatur, ħellies, bħala titlu għad-divinitajiet. Għal Alla u salvatur tiegħi nsibu ħafna fis-Salmi. Għal Kristu salvatur li hu Ġesu. Imbagħad għandna nom ieħor soterija li jfisser ħelsien, ħarsien, ġeneralment ħarsien minn xi periklu, mill-mewt, fil-qrib, speċjalment fil-baħar. Predominanti salvazzjoni f'sens reliġjuż u f'dan is-sens insibuh biss f'konnessjoni ma' Ġesu Kristu bħala salvatur. Imbagħad għandna fl-istess soterija aġġettiv li jfisser li salva, li jeħles u jġib salvazzjoni. Bħala aġġettiv insibuha fl-ittra lil Titu kapitlu 2 għax deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Imbagħad din l-istess aġġettiv qisu kultant għandu l-forma ta' sostantiv, tfisser mess ta' ħelsien ukoll għalhekk ħelsien nifisha ta' Alla jew salvazzjoni messjanika kif hija użata hawnhekk. Minn 4 darbiet li nsibuha fit-Testament il-Ġdid, 3 minnhom juża Luqa. Mela f'dipendenza għal Iżajja kapitlu 40 fejn jitkellem mis-salvazzjoni, Luqa hija din it-tema importanti tas-salvazzjoni fi Kristu fil-bidu u fl-aħħar fit-tmiem tal-opra kollha tiegħu. Jiġifieri fil-bidu tal-Vanġelu u fl-aħħar jiġifieri tal-Atti tal-Apostli għajnejn xmum imtlew bil-ferħ iħarsu lejn is-salvazzjoni ta' Alla fil-persuna ta' din it-tarbija li kellha ġġib salvazzjoni messjanika. Li jint ħejjejt għal popli kollha. Ħejjejt ifisser li tħejji ż-żomm jew tagħmel għall-lest għal ħwejjeġ li qed tħejji għall-lest, pereżempju tħejji triq jew l-ikla għal persuni tħejji poplu. Alla li jħejji permezz ta' persuna jew ħaġa bħala oġġett. Dan il-verb hawn jirreferi għal Alla li jħejji s-salvazzjoni. Insibuh ukoll użat għal Battista. Għal popli kollha litteralment quddiem il-wiċċ tal-popli kollha jew quddiem il-popli kollha li jaraw. Din hi espressjoni tista' tfisser għad-dispożizzjoni ta' xi ħadd qal tixbaħ ħafna dak li naqraw fil-Ġenesi kapitlu 13 meta Abraham qal lil Lot rridu jaqsmu l-art. Mhix l-art kollha quddiemek, litteralment qed jgħidlu mhux tara l-art kollha quddiemek hi. Luqa għal popli kollha juża l-espressjoni Laos li tfisser poplu, hawnhekk poplu bħala nazzjon. Il-profeta Eżajja kapitlu 52 li fuq Luqa qed jimxi għandu flok Laos għandu etnos li tfisser ġlus kollha. Għala din id-differenza x'aktarx li Luqa fehem bil-popli fil-plural dawk kollha li huma msemmija fil-vers li ġej 32 kemm għal ġentili l-ġlus u għal poplu ta' Iżrael. Vers 32 dawl biex idawwal il-ġlus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Ġnus illi jgħid dawl għal rivelazzjoni tal-ġlus, jiġifieri idawwal il-ġlus jirċievu r-rivelazzjoni mid-dawl.
Il-kelma dawl bħala oġġett tal-verb tħejji hi f'appożizzjoni għal salvazzjoni. Jista' jkun ukoll li glorja li tissema f'dal vers hi f'appożizzjoni għal dawl, allura oġġett ukoll tal-verb ħejjejt. Isemmi wkoll glorja li turi li tfisser splendur, dija, glorja tad-dawl, dija kbira bħal meta ngħidu splendor, radiance, hekk il-glorja ta' Alla, il-ġisem glorjuż ta' Kristu, fil-ħajja l-oħra deskritta bħala sem fil-glorja u anke b'riferenza għal Kristu jew il-preeżistenza tiegħu. Dawn iż-żewġ frażijiet li qegħdin naqraw fil-vers 32 dal biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu Iżrael huma paralleli. X'mu stenna bis-sabar għal dan il-jum li fih jara l-Messija li Alla bad biex isalva mhux biss l-Iżrael il-poplu tiegħu imma wkoll il-ġentil il-ġnus kif kienet il-viżjoni tad-Dewtoro Iżajija. Din is-salvazzjoni kellha tiġi permezz tal-poplu magħżul ta' Iżrael. U għalhekk kienet il-glorja għal Iżrael. Hawn għandna fir-rakkont tal-infanzja il-bidu tal-interess ta' Luqa għad-dimensjoni universalistika tas-salvazzjoni il-hemm mill-poplu ta' Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qed jingħad fuqu. Bl-espressjoni imtennija fl-innu minn xmun jesprimi ħwejjeġ li għandhom jiġru. Issa l-attenzjoni ddur lejn il-ġenituri ta' Ġesu, missieru u ommu, drabi oħra jgħid ġenituri. Dak li ntqal minn xmun juri il-qawwa ta' Alla li jqanqlu reazzjoni tal-istaġib, anke issa ġenituri ta' Ġesu baqgħu mistaġba bi kliemu. Vers 34 xmun berikom u qal l-ommu, ara dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Xmun berikom. Diġà ltqajna ma' din il-kelma fil-vers 28, illi minn barra li tfaħħar tfisser ukoll tbierek issejjaħ il-qawwa tal-Alla kollha grazzjuża. Wara id-berik tal-ġenituri, xmun idur lejn Marija u jindirizza bit-tieni oraklu. Dan l-oraklu huwa oppost għal ferħ messjaniku u allura se jġib il-waqa u il-qawmien. Il-waqa tista' tfisser waqa ta' dar imma f'sens figurattiv erda jew distruzzjoni. Hawnhekk destinat li jikkawża l-waqa jew kawża tal-waqa. Qawmien għandha diversi tifsiriet, qawmien huwa oppost tal-erda. U hawnhekk Ġesu huwa destinat għal waqa u l-qawmien u mill-waqa ta' ħafna. Għaliex minħabba fih joqgħu qumu ħafna jiġifieri ikun hemm effett wiesa', jiġifieri li f'sens reliġjuż jgħaddu minn waqa u mewt spiritwali għal vera ħajja. Se jkun sinjal li jmeruh, sinjal li tista' tfisser marka imma anke jikkonsisti f'miraklu bħal mija ġraja li tmur kontra in-natura. Imeruh hawnhekk huwa tifsira fil-futur u allura ifisser li titkellem kontra, tikkontradixxi, tmieri, topponi jew tirrifjuta kif tfisser hawnhekk. U iġib mhux biss il-paċi imma wkoll il-firda kif jgħid f'Luqa kapitlu 12. Taħsbu li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja le ngħidilkom imma il-firda. Ġesu huwa sinjal ta' kontradizzjoni, il-ġebla tax-xewka, il-blata tal-waqa. U intu kol sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu il-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Qisu hawnhekk għandna speċifikazzjoni tal-ħsieb fil-vers 34 għaddej bl-istess mod fejn jorbot lil Marija mal-aspett qiebes fil-ħidma ta' Ġesu Messija u għalhekk hi wkoll tkun effettwata mill-kontradizzjoni. Hawn diġà għandna ħjiel tad-dulur kbir bħal għadu moħbi li jilħaq il-qofol tiegħu meta hi kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' bina. Jinfidlek għandha diversi tifsiriet, tista' tfisser li tgħaddi minn post għal ieħor minn gżira, reġjun, imma wkoll li ddur minn post għal ieħor bħal meta wieħed idur l-irħula. U il-kelma ruħek jew qalbek illi għandha diversi aspetti, ir-ruħ fl-aspett fiżiku estern bħala prinċipju ta' ħajja, imma wkoll ir-ruħ bħala ċentru tal-ħajja interna tal-bniedem
fl-aspetti ta' tgawdija jew xewqat emozzjonijiet, anke r-ruħ bħala post taċ-ċentru tal-ħajja li titraxxendi dik tal-art u għalhekk tista' tirċievi s-salvazzjoni divina. Ir-ruħ tan-nisrani tista' tkun soġġetta għat-tentazzjonijiet kif jgħidilna fl-ewwel ittra ta' Pietru. It-tama nisranija hija msejħa ankra tar-ruħ. Marija li sejf jinfdilha ruħha jew qalba mhix meħlusa minn reazzjonijiet varji għar-rwol ta' Ġesu u għalhekk lanqas bil-firda li jġib meta bniket tara li l-aktar l-aħjar mill-lar tas-soċjetà qed jopponuh. Fejn is-salib il-lanza li nifdet il-Ġesu li kien ġamejjed ma kienx daqshekk toġieħ daqs is-sejf li nifed qalb Marija. Ir-relazzjoni ta' Marija ma' Ġesu mhijiex limitata għal fatt li jommu u li jimbirka bħala omm il-mulej, tkun ukoll bħalli kieku sfidata minn bina, meta Ġesu bħalli kieku jkellem jibes il-Marija f'Kana, meta juri minnu verament ħin imbirek, ukoll trid tilħaq il-hemm ir-relazzjoni ta' familja biex tkun dixxiplu fidil u lejali ta' Ġesu u tkun mudell għal min jemmen. Ġesu jgħid ommi uħuti u ma dawk li jisimgħu il-kelma talla u jagħmlu dak li jgħidu. Rabtiet familjari ma joħolqux fidi imeħtieġa deċiżjoni favur jew kontra għal dak li ġie rivelat minn Alla f'Ġesu biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Is-sens iktar milli konsekuttiv huwa probabbilment finali sabiex il-ħsibijiet moħbija tfisser ħsieb, raġunament, opinjoni jew dubju u l-ħsibijiet moħbija huma kontinwazzjoni għas-sinjal li jmeroh li jinsibu fil-vers 34. Niġu issa l-profetessa Anna illi kien hemm ukoll waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser imdaħla ħafna fi żmien wara xbubita għamlet 7 snin miż-żewġa. Għal darb'oħra għandna l-ispirtu profetiku, l-ewwel profeta issa profetessa. Luqa jħobb jaqleb jalterna l-karattri minn mara għal raġel jew bil-kontra. Fl-Antik Testament insibu nisa li kienu msejħa profeti, Mirjam, Debora, Hulda, Mart, Iżajja. Fit-Testament il-ġdid ebda mara m'għandha t-titlu ta' profeta għajr Anna, bl-eċċezzjoni ta' Ġeżabel li tgħid li hi profeta imma tawwi lejn il-ħażen Apokalissi kap 2. Iżda fil-bidu tal-Knisja nsibu referenzi għal nisa li kellhom id-don tal-profezija, Atti tal-Apostli 21, Filippu kellu 4 xebbiet li kellhom id-don tal-profezija. Anna li jfisser grazzja, favur, illi kienet bit-tribu ta' Aser, wieħed bit-tribujiet ta' Tramuntana biex juri l-oriġni Iżraelitiku. Imdaħla fi żmien. Propjament jgħid imdaħla fil-jiem, imma li hija Ebrajiżmu propja fil-Grek kieku jużaw imdaħla fi żmien kif ngħidu aħna. Wara xbubita għamlet 7 snin miż-żewġa imbagħad romlot. Ta' 12 sena tkun xebba u forsi żżewġet feta żgħira u damet 7 snin miż-żewġa imbagħad baqgħet armla għal ħafna snin sakemm kellha 84 sena. Il-fatt li baqgħet armla hi deċiżjoni meqjusa f'Iżrael bħal dik ta' Ġuditta. Sakemm kellha 84 sena qatt ma kienet titwarrab bit-tempju lejl u nhar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Tul is-snin kollha bħala armla għexet ħajja ta' tjubija, ma titwarrab qatt bit-tempju. Jiġifieri kienet dejjem tkun preżenti fejn kienu setgħu jidħlu n-nisa l-iktar fil-bitħa tan-nisa. Mhux bil-fors li kienu jittorqod hemmhekk, imma li kienet kostanti fil-qima tagħha fit-talb. Taqdi lill-Alla fis-salm u fit-talb. Li taqdi l-atreo bil-Grek ifisser li taqdi dmirijiet reliġjużi speċjalment dawk kultiċi mill-bnedmin u għalhekk taqdi lill-Alla sew jekk qassis jew lajk speċjalment fil-qima pubblika. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trot ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Dak li ntqal għal Xmun il-profeta jistenna l-farax ta' Iżrael, hawnhekk jgħid il-fidwa ta' Ġerusalem, jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem.
il-fidwa huwa terminu tekniku li nsibuh fil-papiri bħala legali u kummerċjali, nom li jfisser fidwa, ħelsien, hekk fidwa ta' ħelsien li ssir permezz ta' xi ħlas. L-istennija ta' xmum għal farax ta' Iżrael u għandna fidwa ta' Ġerusalemm, it-tnejn qed jirreferu għal ħelsien messjaniku li se jitwettaq permezz ta' Ġesu. Il-hemm minn xi ħelsien temporali bħalma hu minn idejn ir-Rumani, stennija spiss imqajma minn pseudo-messiji f'dik l-epoka. Vers 39. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom Nażaret. Temmew dak li kellhom jagħmlu fil-bidu qal ħaduh fit-tempju. Issa hawnhekk temmewh il-ġenituri imma mbagħad sintendi reġgħu lura lejn il-Galilea qed tirreferi mhux biss għal Ġuseppi u Marija imma magħhom it-tarbija. Luqa jrid jalaq dal-episodju bl-asserzjoni li Ġuseppi u Marija temmew dak kollu li kienet titlob il-liġi. U reġgħu lura lejn il-Galilea fir-rakkonti tal-infanzja Luqa jħobb jalaq dal-episodji bl-espressjoni ta' tluq u ritorn. Bħalma jagħmel l-istess anke Mattew illi jgħid li l-familja marra toqgħod ukoll Nażaret. Vers 40, u t-tifel baqa jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja talla kienet fuqu. It-tifel baqa jikber u jissaħħaħ hija l-istess frażi li Luqa juża għal Battista. Qiegħda fl-imperfett, allura turi li qiegħed jikber, qiegħed jissaħħaħ. Imma Luqa huwa dejjem attent fl-affermazzjoni tiegħu li Ġesu huwa aqwa mill-Battista. Għal Ġwanni jgħid li hu baqa jikber u jissaħħaħ fruqu. Imma għal Ġesu għandu frażi aktar qawwija. Fuq livell fiżiku dan it-tkabbir Luqa jorih bil-kelmiet differenti li juża meta jirreferi mal-mixja tal-ġrajja tal-infanzja għal Ġesu. Meta kien għadu tarbija juża brefos tarbija kemm għal Battista fil-ġuf u anke għal Ġesu. Imbagħad iktar il-qudiem juża peidion li huwa diminuttiv ta' pejs, tifel żgħir. Hawnhekk qiegħed jura bħalma qed jużaw. Imbagħad fil-ġrajja li jmiss tal-tempju juża pejs li tfisser tfajjel Ġesu. U fl-aħħar nett jalaq bir-rakkont tal-infanzja bl-isem ta' Ġesu. Juri qisu din id-differenza. Dan it-tkabbir mhuwiex biss fiżiku imma wkoll intellettwali mimli bil-erf. Fix-xena li jmiss juri li dan l-erf qed jikber progressivament. Jiġifieri l-moħħ uman qed jikber ukoll. Insibu parallel partikolarment fl-istorja ta' Samwel li provdiet ħafna materjal għal dan l-episodju. U żagħżugħ Samwel baqa' jikber quddiem il-mulej. Imma żagħżugħ Samwel kien dejjem jikber u jinġieb quddiem il-mulej u quddiem il-bnedmin. Fit-tradizzjoni dwar Mosè li ommu meta kiber ħaditu għand bint il-Farawn. Mosè trawwem fil-erf kollu tal-Eġizzjani li sar qawwi fi kliemu u emilu. Atti kapitlu 7 fid-diskors ta' Stifnu. Luqa jalaq dan ir-rakkont billi jinnota li t-tifel baqa' jikber fuq livell tar-realtà umana fl-istatura, ċoe fl-iżvilupp fiżiku u fl-erf li bħala bniedem jikseb esperjenzi ġodda kif ukoll fuq livell tar-realtà spiritwali moni bil-grazzja ta' Alla. Mela wara t-twelid tal-Battista it-tislima minn profeta wieħed kellu, Zakkarija, missieru. Ġesu minn żewġ profeti, Xmun bin-Nun Dimittis u Anna bit-tifħir u x-xhieda tagħha. Ukoll Xmun juri l-universalità tal-missjoni ta' Ġesu mhux biss glorja għall-Iżrael imma wkoll dawl għall-ġnus. Minn fejn imbagħad din il-festa tal-lum tieħu anke qisu l-isfumatura tagħha, l-aspett tagħha ta' dawl.
ngħidu flimkien it-talba tal-missierna. Missier. Missierna li inti fi smewit, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk taf l-art. Il-mulej ma'kum, iberikkom għala li jista kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Spiritu għati sal-mulej, U b'dak il-kant sabiħ lill-Ispirtu Santu li huwa dak li ikompli jnebbaħ lill-Knisja u jgħinna taqra u tinterpreta il-kelma ta' Alla kif għamilna llum f'din il-lezzju divina, naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lum illi fija wassannilkom ir-riflessjoni ta' Monsignor Anton Mizzi, biblista, dwar il-Vanġelu ta' Luqa li jirrakkonta il-ġraja tal-preżentazzjoni tal-mulej fit-Tempju. Fakrukom li tistgħu tibqgħu issegwu dejjem dawn il-lezzjo divina fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi tagħna, kemm il-Facebook u il-YouTube kif ukoll fuq it-televiżjoni u fuq ir-radijiet tagħna. Jekk tixtiequ terġgħu tarawx jew issegwu xi lezzju divina milli diġà xandarna dejjem tistgħu tagħmlu dan fuq il-paġni rispettivi. Fakruhom ukoll li l-attività illi imiss fid-Djoċesi ta' Għawdex nhar il-ġimgħa illi ġej sejra tkun laqgħa għal familji magħmula minn ġenituri li diġà kienu f'relazzjoni oħra, jew aħjar blended families. It-tema ta' din il-laqgħa sejra tkun kif inġibu ruħna mat-tfal tagħna u ta' xulxin. Finalment, għal dawk li jixtiequ jabbonaw fir-rivista ta' Djoċesi il-Ħajja f'Għawdex, rivista dwar il-Gżira Awċija, għandkom id-dettalji fuq l-iskrin jew inħeġġukom iżżuru il-paġna ta' Facebook il-Ħajja f'Għawdex. Abbonaw sabiex iżommu ruħkom aġġornati dwar dak kollu li jkun għaddej fil-Gżira u fid-Djoċesi għażiża tagħna.
B'dan kollu aħna naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla, nirringrazzjawkom ħafna illi kontu magħna u natukom il-lejla it-tajba.